Il-miżura fil-budget 2016 li se twassal biex għall-ewwel darba f'20 sena jerġgħu jiżdiedu l-pensjonijiet intlaqet tajjeb ħafna mill-imsieħba soċjali. Dan b'mod partikolari minn unions li jaħdmu mal-ħaddiema fosthom il-General Workers Union. Sodisfatti għax hemm żieda l-ewwel darba wara tant snin fil-pensjonijiet. Sodisfatti għax l-anomaliji li hemm fil-pensjonijiet tal-eks ħaddiema tax-xahar u tal-korpi ħajjiġu indirizzati. Il-Union ħaddiema maqudin innotat li din iż-żieda fil-pensjoni se tkun qed tgħin lill-eluf ta' pensjonanti. Hemm ħanajtek ammont sostanzjali li qed jingħata lil 12,000 persuna li kienu fuq il-faxxa tal-povertà. U allura dawn żgur li ħajkun qegħdin jiġu aġevolati u jgħinhom biċċa bħala pensjonanti. Il-bżonn għal din iż-żieda kienet ilha tinħass tant li kienu diversi l-korpi kostitwiti li ħeġġew lill-Gvern jieħu dan il-pass, fosthom il-Forum Unions Maltin. Ir-riforma ta' ċertu pensjonijiet, żieda fil-pensjonijiet għal ċertu pensjonanti li qed ibatu ħafna u aħna kienet waħda mill-proposti anke ħriġna biha bħala forum. Bil-miżura tal-budget l-inqas pagament ta' pensjoni kontributorja u bonus għal min għandu ħlas biżżejjed ta' bolol se jkun ta' 7,280 euro fis-sena, jew 140 euro fil-ġimgħa. Dan jinħadem prorata għal min m'għandux biżżejjed ħlas ta' bolol. Bekk iż-żieda fil-pensjoni għal dawk li se jibbenefikaw minna tkun f'medja ta' kważi 9 euro fil-ġimgħa għal dawk ta' 75 sena l fuq u ta' 8 euro għal dawk taħt il-75 sena.